questo che c'era, oh. Esatto. Guarda che pressure call, non va a fare al party lì che è nato, ma come è stato ora al press conference. Molto con la notte, che è con la famiglia del TIM. Un batmore vicino, Miss Roberta, che è la parte, Giorgia, un po' la lischina di parte, mettiamo col. Allora, che c'era lì, moro. Che fetteisha di tini d'erba tiak? Il bia combinazioni tkellem ta' maket, la nasa fettini darba ti wukter gost, għalix għazoċ raġunijiet. L-ewwel raġuni għalix tkun diġa taf sajġri minnek, ġivir taf li għajkun hemm ħafna programmi, taf li għajkun hemm ħafna intervisti, taf li ħassifer u. U t-tieni ħaġa għalix ħad gost, għalix naħseb dis-sena il-festival kien tant kien hemm stili differenti, tant kien hemm kanzunetti tajbin fl-opinjoni tiegħi u kien ilu ħafna ma jkun hemm festival tajjeb da' sekk. In-nies kieku xtaqgħu bellets, kien hemm bellets kieku xtaqgħu kanzunetti kummerċjali, jazz, gospel, kanzunetti b'differenza wkoll. Ġifieri kien hemm ftit minn kollox. Allura ninsab kontentu nirringrazzja minn hawnhekk il-telespettaturi kollha li hemm fid-diska. Li ke support. Jiena nemmen ħafna tagħli meta jivvota l-poplu. Vera tkun deċiżjoni li jkun irid il-poplu fl-aħħar mill-aħħar. Fatt jiena kelli esperjenza sena li għaddit kien ikoll bil 100% la voting bil-kanzunetta don tellet u l-pubbliku kien ukoll ivvota li il-kanzunetta ma tgħaddix mal-aħħar. Ma din hija xi ħaġa tiegħek ukoll. Tiegħek u ta' Aldo. Jiġifieri iktar soddisfazzjon. Iktar u iktar. Kienet kanzunetta kienet l-ewwel kanzunetta tiegħi, għandi hemm iktar kanzunetti preparati s-sana. Sanet il-qobihom hija. Le Aldo ħabib tiegħi kbir u ovvjament naħdmu flimkien fil-clubs u fil-bars ukoll. U kelli din l-idea, kienet kanzunetta li ġiet mill-qalb għaliex kienet kanzunetta li ġiet wara relazzjoni. Allura wara telefonata partikolari. Ajdu. U ma bdiex temmenni li ajdu. Mbagħad qalt li fuq. Għasajt il-parfum, uġiet, għajdu, I love you like a fool. Uġiet il-kanzunetta, tajjeb ħafna li vera. Robert, konna qed niddiskutu waqt il-break, iċċekjaw li għandkom il-mobile off għax qed jinstema. Alright. Li jagħmluh silent jew itfuh jekk għandkom il-mobile, alright. Robert, konna qed nitkellmu waqt il-break għaliex qabel ma ġejtu intom għandna dead dejna niddiskutu li kien hemm break aħna mit-taddar bdejna naraw fejn kien hemm żewġ dokumentarju wieħed għandu jkun fuq l-imdina jew ma nafx fuq x'kien. Li għalina bdejna ngħidu aħna li konna miġburin. Side. We've been laughing, we have cried, kept the peace of heart you gave from a breakup day. You left me still.
Fabrizio. Għaniftu telefonati għal dawk telespettaturi li jishtiqu jgħidu xi ħaġa l-Fabrizio għal komitat f'dala ħarftit minuti li ħajkunu magħna 500.